Ġnien Ċriki fiż-Żejtun huwa wieħed mill-14 spazju miftuħ li bbenefikaw minn interventi ta' monetizzazzjoni u tisbieħ matul l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Ix-xogħlijiet li qed isiru mill-Aġenzija għar-Reġenerazzjoni taż-Żoni Turistiċi b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-lokalità jinsabu fl-aħħar fażijiet. L-interventi mwettqa mill-Aġenzija bejn Jannar u Ġunju estendew ukoll għal diversi ġonna u spazji pubbliċi oħra madwar Malta. Dawn inkludew xogħlijiet ta' monetazzjoni, tiswijiet u tisbieħ f'lokalitajiet fosthom l-Imtarfa, il-Gżira, Ħallija, Santa Luċija, Raħa Ġdid, Birkirkara, Ħal Tarxin, Ħaż-Żabbuġ, San Pawl il-Baħar, Taslima u Ħal-Balzan. Fl-istess perjodu l-Aġenzija komplet tagħti appoġġ lill-komunitajiet permezz tas-servizz tat trasport, armar u żarmar tal-istols għall-attivitajiet soċjali u kulturali fi-33 lokalità differenti. Dwar dan, tkellem il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Denis Vella. Għamilna jidilli 14 il-ġonna mill-bidu ta' Jannar sa' Mejju u 17 il-lokalità madwar Malta. Fosthom Ġnien Ċriki Żejtun fejn għamilna xogħol flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Żejtun fejn hawnhekk aħna għamilna iktar minn 3500 metru ta' boundary walls kif qed nittaraw li tranġaw u nżebgħu mill-ġdid. Il-Ministru responsabbli Lisinżera Faċivelli qalet li dawn il-proġetti huma parti mill-impenn tal-Gvern biex l-ispazji pubbliċi jibqgħu f'kundizzjoni tajba għal familji mawtin u għawċin kif ukoll għat-turisti. Spazji miftuħa, spazji pubbliċi sabiex ikomplu jinżammu fl-isbaħ għada possibbli biex it-turisti u l-familji Maltin u għawċin ikunu jistgħu jgawdu dawn l-ispazji fil-glorja tagħhom.